Iż-żagħżugħ ideali, l-anġlu tiegħi. Kliem Nicole Camilleri, waħda mis-sitta ħwata Samuel Camilleri. Iż-żagħżugħ ta' 19-il sena li l-mewt traġika tiegħu it-tlieta filgħaxija ħasdet lil ħafna. Dejjem bniedem ferrieħi, b'saħħta ħafna ma nafx kif ġaralek fil-fatt għadna ma nistgħux nemmnu u rajtu bajnejja mejjed ma nistax nemmen xorta. Dejjem daħqa fuq ħalqu, dejjem irġi tal-ħadd ieħor, dejjem ixini fit-triq it-tajba. Iż-żagħżugħ ideali. Bdieqa kbira meta ltqajna fil-Misra Ħewlieni ta' Ħażebbuġ, Nicole spjegat kif lil Samuel dejjem se tibqa' tiftakru bħala huwa l-kbir, dejjem hemm lest biex jipproteġiha. Jipproteġini kif niltaqa' ma' xi ħadd irrid ngħidlu minnu qabel biex ikun jaf minnu biex ikun jaf li jiena safe, dejjem warajja, l-anġlu tiegħi. Il-kwalitajiet sbieħ li fl-aħħar 19-il sena ffurmaw il-karattru ta' Samuel ħarġuhom sħabu. Dejjem kien raġel jitħaq, dejjem kien jibbottak għall-aħjar. Kien tifel li jħobb jgħin. Konna ntaqgħu ħafna ta' spiss, kien tifel ta' vjeru. Kien tifel li kien jaf jirrispetta l-isħabu, ifhem li kien jirrispettani kont nafu minn konna tfal. Kien kun mudjant, kien iddaħħaq il-kulħadd, imma qalbu tad-deb kien. He was good-hearted. Jekk kont tistaqsi xi ħaġa kien ikun hemm. Samuel mit l-isptar Mater Dei ftit wara li waqaf sit ta' kostruzzjoni fi triq id-Duluri f'Tal-Pjetà, wara li waqa' għoli ta' 3 solari mill-bejt għal ġo xaft. Mewt bħal din li filgħodu toħroġ għax-xogħol u ma terġax tidħol lura d-dar ma tistax ma taħsax li l-kull min jisma' biha. Speċjalment dawk qrib il-vittma li fil-post fejn min jaf kemm għadew ħin flimkien il-koll xtaqgħu jkellmuh għall-aħħar darba u jwaslulu messaġġ. Nħobbu ħafna, xtaqx li jiġri jekk jiena. Rridu fejja. Nħobbok qalbi u żomm idejna minn hemm fuq. Ħanem missijak.